Il-gwida Michelin hija magħrufa għall-lajn ta' eċċellenza li tfittex fl-ikel. Fi ftit kliem stilla Michelin fisser il-istabbiliment joffri ikel eċċellenti b'ingredjenti tal-aqwa kwalità. Żewġ stilel jingħataw meta l-kok jirnexxielu jdaħħal il-personalità, talent u l-influenzi reġjonali fil-platti tiegħu. Filwaqt it-tliet stilel jingħataw meta r-ristorant joffri ikel tal-ogħla livell ta' eċċellenza. Minkejja dan, il-kriterji li fuqhom jiddeċidu l-esperti huma sigriti, kif spjegat Karina Dimek, Senior Marketing Manager tal-Gastronomija fih dan l-Awtorità Maltija Turiżmu. Il-kriterji huma sigriti. Jekk tħares lejn min għandu stilla nowadays ma naħsebx, għax fl-Asja hemm min għandu food stall. Huma jgħidu li jiġġudikaw biss fuq l-ikel u kif ix-xef uża l-ingredjenti. Jiġri kreattività, kemm żamm l-awtentiċità tal-ingredjent, jiġifieri jiffukaw ħafna, speċjalment dal-aħħar jiffukaw ħafna fuq is-sustainability, fuq il-fatt li restaurant jiffoka fuq prodott lokali. Qalet li fl-aħħar snin bosta stabbilimenti Maltin kisbu xi stilla jew tnejn. Malta għandna wieħed 2 star li ħada s-sena li għaddiet, 6 1 star, issa 3 star tkun ideali li nkunu bħala destinazzjoni li għandha 3 star restaurant. Għal Malta ġifieri li aħna destinazzjoni ta' ċertu luxury. Ovvjament min jiffrekwenta 3 star Michelin restaurant għandu ċertu disposable income. Ġifieri bħala MTA, bħala Malta, bħala anki restaurant ovvjament li jkollna l-kwalità ta' 3 star tajt ħafna fuq Malta. Karina Dimek qalet li Malta għandha storja twila tal-ikel u għalhekk l-MTA qiegħda tagħti importanza għat-turiżmu gastronomiku f'pajjiżna. Il-gastronomija hija motivator kbira għal vjaġġar. Aħna bħala MTA qed nużaw biex nattiraw il-market segment ta' interess tagħna. Ġifieri qed niffukaw ħafna fuq lat ta' sustainability, qed naħdmu ħafna ma' ministerji oħra ma' entitajiet oħra biex nagħtu iktar spotlight fuq il-produtturi għax minna aħna nitkellmu fuq l-identità ta' Malta. Il-pajjiż minn fejn oriġina dan il-gwida, Franza, għandu l-iktar ristoranti Michelin ta' 3 stilel fid-dinja. 30 mill-145 ristorant madwar id-dinja b'dan iċ-ċertifikat. B'kollox Franza għandha 660 ristorant bi stilla Michelin li hija l-ogħla fid-dinja.